Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Żagħżugħ ta' 23 sena nżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat b'żewġ serqiet filwaqt li raġel ieħor ta' 31 sena li ġie arrestat maż-żagħżugħ ittieħed l-isptar Mater Dei wara li talab dan għax ma kienx qed iħossu f'siktu. Quddiem il-qorti preseduta mill-Maġistrat Marcin Farrugia, iż-żagħżugħ wieġeb li mhux ħati. Iż-żewġ irġiel ġew arrestati wara l-investigazzjonijiet tal-Pulizija ippuntaw lejhom bħala suspettati ewlenin wara żewġ serqiet. L-ewwel serqa seħħet fis-7 ta' Marzu, hekk kif għall-ħabta tal-5:15 ta' wara nofsinhar, il-Pulizija daħlilha rapport li żewġ persuni mhux identifikati kienu wettqu serqa minn lukanda fi-triq Sant'Orsula fil-Belt Valletta. Fid-9 ta' Marzu l-Pulizija ġiet informata li matul il-lejl kienet seħħet serqa minn ħanut fi-triq il-Merkanti fil-Belt. Mill-investigazzjonijiet li saru rriżulta li ż-żewġ serqiet allegatament wettquhom l-istess persuni. Minn hemm bdiet it-tfittxija għalihom u ġew arrestati il-ħadd fil-għaxija f'residenza fil-Belt Valletta. Ir-raġel ieħor mistennij jitressaq il-qorti fil-jiem li ġejjin.